Nemnu fid-demokrazija ma nifmu li biżmien irridu niġġeddu mingħajr ma ninsew il-valuri u l-prinċipji tagħna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa li kellu mad-delegazzjoni miċ-Ċina. Bernard Grech fakkar kif ħafna mill-investimenti li qed jitgawdew illum f'pajjiżna huma frott ta' gvernijiet nazzjonalisti fejn il-Partit Nazzjonalista ta' u għadu jagħti kontribut kbir fil-politika soċjali ta' dan il-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li laqgħat bħal dawn joffru opportunitajiet kbar għaż-żewġ pajjiżi fejn Malta u ċina irnexxilhom jibnu relazzjoni tajba bejniethom filwaqt li tenna li rridu nifhmu li kulħadd jgħix f'kuntest ta' soċjetà differenti. Bernard Grech qal li għalkemm hija ta' sfida rridu nadattaw għall-bidla li saret fl-aħħar snin. Min-naħa tiegħu l-ambaxxatur Yu Dunaj li kien akkumpanjat mill-Viċi Ministru Guo Yezu u diversi membri oħra mid-delegazzjoni Ċiniża sostna li hemm numru ta' affarijiet li huma ta' interess komuni bejn iż-żewġ pajjiżi. Żied jgħid li jeħtieġ li jsiru bidliet fid-dawl li s-soċjetà qed tinbidel iżda huwa importanti li kulħadd jibqa' jiftakar l-eruq tiegħu. Preżenti għall-laqgħa kien hemm id-deputat nazzjonalista u kelliem għall-affarijiet barranin Beppe Fenekadami u s-Segretarju Internazzjonali Veronika Perici Kalascione.